Malti Kulturali huwa programm imtellem mill-istudenti tat-tieni sena tal-Baċċelerat fil-Midja fl-Istitut tal-Arti Kreattiva fi ħdan l-Emcast. Nirringrazzjaw lil Jaskar Confectionery u lil Mama Seafoodie għar-rigali tal-mistednin. Nilqakom għal sensiela oħra ta' programmi imtella mill-istudenti tal-Baċċelerat tal-Midja fl-Emcast. Fil-programm tal-lum, Malti Kulturali Personalitajiet, ħankunu qegħdin nintaqgħu u niddiskutu ma' individwu li huwa vuċiferu u kien ilu attivist għal bosta snin. Dan l-individwu għen ħafna komunitajiet madwar Malta u Għawdex biex huma wkoll jistgħu jsibu l-vuċi tagħhom rigward l-inġustizzi soċjali u l-ambjent. U għandu passjoni kbira lejn il-ġustizzja, l-ambjent u dak kollu li għandu x'jaqsam mal-attivizmu. Issa ħammorru għall-ewwel filmat fejn ħanawer eżatt minn fejn bdiet din il-passjoni għall-ġustizzja. Kont is-sit ta' Nature Malta fit-tmeninijiet u t-tisgħinijiet rajna splużjoni fit-turiżmu u fl-infrastruttura bħal toroq, lukandi u appartamenti. B'hekk l-ammont ta' konġestjoni fit-traffiku tniġġis fl-arja żdied b'ammont sinifikanti. Apparti minn hekk tlifna ħafna postijiet bħal Eliq u l-kampanja biex Malta takkomoda għal dawn il-bidliet. Minħabba dan l-effett fuq il-kostruzzjoni u n-nuqqas ta' liġijiet fin-natura inħalqu organizzazzjonijiet non-governattivi bħal Moviment Graffiti fl-1994. Fost in-nies li kienu fuq quddiem ta' dawn il-kampanji huwa Andrea Kallus minn Moviment Graffiti li sar attiv fil-bidu tal-2000ijiet u x-xewqa li jidħol f'dan il-grupp kienet ilha tikber minn mindu kellu 15-il sena. Kallus iddeskriva li l-protesti ta' dak iż-żmien kellhom impatt kbir. Fl-2009 l-attivisti kienu jirrifjutaw jieklu biex jipprotestaw favur dak li jemmnu fih. Għalkemm issa matul is-snin dawn it-tip ta' protesti ħadu forom differenti, Andrea Kallus qatt ma jidea jesprimi l-opinjoni tiegħu, speċjalment fuq xi liġi tal-ippjanar, il-benesseri tal-ħaddiema fuq ix-xogħol jew problemi u inġustizzi soċjali. Meta jitkellem dwar il-kostruzzjoni, Kallus iddeskriva li l-problema mhumiex l-iżviluppaturi imma l-liġijiet li jawġu. U b'hekk ikun hemm bżonn azzjoni ta' attiviżmu. Il-mod ta' kif Moviment Graffiti jipprotestaw dejjem ġibdu l-attenzjoni tal-midja u tal-pubbliku għal mod kreattiv ta' kif iwasslu messaġġ. Fil-2017 protesta partikolari rat il-Moviment Graffiti tinvadi konferenza organizzata mill-gvern ta' dak iż-żmien b'maskri u kartelluni kontra bejħ ta' art b'ħafna inqas valur minn dak li kien qiegħed jitlob is-suq. Minn riviżjoni tal-paga minima għal saħħa u sigurtà, wieħed ma jistax jinsa lil Isabel Bonnici, Mirjam Paċ u l-bosta każijiet oħra li jfakru l-inġustizzi li għadhom jeżistu f'Malta. Nilqakom lura fi-studio fejn illum ħankunu qegħdin niddiskutu mas-sur Andrea Kallus. Huwa attivist tal-Moviment Graffiti kif diġà għadna fl-introduzzjoni u għen ħafna komunitajiet madwar Malta u Għawdex rigward bosta inġustizzi soċjali fosthom l-aktar protesta li ġrat aktar reċenti bħalissa hija l-kampanja tal-ġustizzja għal-artna. Kif ukoll huwa irnexxielu jimmobilizza komunitajiet. U kif diġadna għajn ħafna individwi f'diversi nħawi rigward il-Gżejjer Maltin. L-ewwel ħaġa, grazzi ħafna tal-istedina l-attivist tal-Moviment Graffiti sur Andrea Kallus tal-illum ġejt magħna fl-istudio tal-Emcast. U waqt li jiena kont nħares lejn dan il-feature, indunajt li il-Moviment Graffiti u inti għandek dan is-sens ta' passjoni u motivazzjoni biex inti tgħin u timmobilizza dawn il-komunitajiet biex tqajjem dawn il-protesti nazzjonali. Iżda
kif jirnexxielek? Hemm forsi xi motivazzjoni partikolari li tgħinek rigward l-attiviżmu tiegħek? Sewwa, jiena naħseb kif semmejt inti il-passjoni hija importanti ħafna. Il-passjoni tista' tkun xi tkun ma hija xi ħaġa li żżommna ħajjin u li ngħixu. Importanti ħafna biex inkunu kuntenti fil-ħajja li jkollna passjoni għal xi ħaġa u mhijiex passjoni ovvjament li għandi jien biss, anzi jiena nemmen li hija xi ħaġa fl-umanità tagħna bħala nies li jkollna passjoni għal ġustizzja. Ġifri jiena nemmen li hija xi ħaġa fin-natura tagħna bħala bnedmin li meta aħna naraw inġustizzja inħossu xi ħaġa, inħossu li hemm xi ħaġa mhix tajba, xi ħaġa li għandna niġġildula. Ovvjament di tista' tieħu ħafna forom differenti fil-ħajja tagħna, fl-istorja, ma nemmen li l-passjoni għall ġustizzja assolutament mhix xi ħaġa la li għandi jien biss, la li għandu biss il-moviment graffiti, hija xi ħaġa fin-natura tagħna bħala bnedmin li rridu naraw il-ġustizzja. U inti tissemmi l-ġustizzja wkoll il-moviment graffiti huwa renomat għall protesti tagħhom rigward l-ambjent ukoll kif rajna fil-feature ukoll. Forsi hemm xi protesta partikolari li inti wkoll flimkien ma' sabek tal-moviment graffiti fejn tibqa' tiftakar tibqa' toss? Ħafna. L-ewwel ħaġa ħen enfasizza li mhux qed nitkellem dwar jiena biss, ġifieri dak forsi n-nies jaraw xi kultant wiċċi jarfuni imma dak kollu li sar ma' attivisti oħra mal-komunitajiet, ġifieri jiena biss wieħed fost ħafna oħrajn li qed jagħmlu attiviżmu hawn Malta. Hemm ħafna protesti li nossu jtuni sensazzjoni anke b'saħħitha meta niftakar dwarhom. L-iktar waħda riċenti kienet f'Ottubru li għadda tal-kampanja li semmejt Ġustizzja għal artna fejn għamilniha fil-għaxija, kienet it-tnejn fil-għaxija mhux is-soltu jsiru protesti it-tnejn fil-għaxija, kien hemm il-budget dak il-ħin ukoll, kienet ħaġa kien riskju. U allura jkollok ħafna tensjoni u ansjetà u tgħidu ħajjiġu n-nies. Il-kwistjoni kienet importanti ħafna x'ridna waqfu dawn il-liġijiet tal-biża' li jekk ħajgħaddu ħajkissru kull rokna ta' Malta u għawdex ħajjiftħu kullu mkien għall-bini bla doċċ. U allura kienet kwistjoni importanti ferm, aħna nsejħula kwistjoni ta' ħajja u mewt. U kienet ukoll mossa naqra riskjuża li kellna protesta dak il-ħin fil-għaxija, tnej fil-għaxija, waqt li għaddej budget fl-istess ħin. U niftakar kienu l-5 ta' flaxija, kellna tibda fil-5 u nofs, u għal-bidu ma tantx rajna nies qed jinġabru, kienu saru 5 u kwart, kellna ninġabru quddiem il-qorti, u niftakar f'daqqa waħda ħassejtni qed madof m'hawnx nies biżżejjed. Imma ddew 10 minuti u f'daqqa waħda ġew eluf ta' nies u niftakar dik is-sensazzjoni meta wasalna quddiem il-Parlament u mbagħad li tant kemm kien hemm nies li kellna ixju biex in-nies fil-fatt jidħlu fil-pjazza għaliex għax kien hemm ħafna nies. Allura x'bdejt nara dawk il-folol ta' nies mixjin u għaddejjin ħassejt din is-sensazzjoni kbira ngħid ejja irnexxielna. Dik kienet waħda. Jekk nista' nsemmi oħra li tibqa' għal dejjem f'moħħi. Kienet jiddirli jekk mhux qed nisbalja d-data fl-2016, ġifieri issa morna ftit lura mhux ħażin fi żmien. Kienet azzjoni diretta dwar Manuel Island. Ġifieri Manuel Island kien ilu 16-il sena li kumpanija privata għalqet l-aċċess għalih illegalment u aħna korna morna hemm filgħodu kmieni bitnalja bil-kampijiet u konna ftaħna il-gates. Bil-forza ftaħna tajna il-ktajjen li kien hemm katnazzi, ftaħna l-gate u tħallna fih. Tħallna ġo dan il-post li kien ilu jiena f'ħajti kont qatt ma rajtu. Ġifieri l-ewwel darba li rajt il-Manuel Island bil-veduti sbieħ li hemm u tħallna u ftit wara bid-diġġejja il-komunità, nies mill-gżira, mill-imsida, nies oħrajn li f'daqqa waħda rrealizzaw għax ovvjament kienet fuq is-social media u kollox, indunaw li ftaħna il-post u bdew ġejjin jiġru nies li rridu jerġgħu jaraw dan il-post li kien ilu 16-il sena illegalment magħluq. U dik kienet dik il-sensazzjoni li tħoss tħall f'dan il-post, rajt xi ħaġa li kont għadna qatt ma rajt u l-involviment tan-nies li bdew ġejjin uħud minnhom nies jikbu anzjani jgħidu jiena qatt ma mmaġinajt li dal-post daqshekk importanti li rajt
fit-tfuliti, fejlab ta' hawnhekk, qatt ma stennejt li ħanerġa' narah miftuħ u jkolli aċċess għalih. Kienet xi ħaġa li għalmitna ħafna wkoll, għalmitna kemm huwa importanti li jkollok l-involviment tal-komunità f'dak kollu li qed nagħmlu. U allura x'inhu l-proċess eżatt meta intom tagħmlu protesta? Pereżempju, ikolkom laqgħa darba f'sena u tfasslu l-pjanijiet kollha tal-protesti li għandkom bżonn tagħmlu, jew isma' ikun il-ġimgħa filgħaxija tgħidu din hija ta' importanza nazzjonali, id-dieħla għandna bżonn nagħmlu protesta. Sew, mistoqsija interessanti, le ma nfassluhomx il-protesti li ħankunu nagħmlu tul is-sena x'ħafna drabi protesta tkun qed tirreaġixxi għal xi ħaġa li ġrat u li tħoss il-bżonn li toffri spazju lin-nies li juru ċertu rabja li anka jimbuttaw għal xi ħaġa fid-direzzjoni tal-ġustizzja. Allura ħafna drabi eżempju li kellna s-sena li għaddiet kien f'Lulju ħarġu dawn il-liġijiet li rajna li kienu wishlist tal-iżviluppaturi fejn kull regola u protezzjoni li hemm fl-ambjent u l-ippjanar kienu iżarmawa u hemmhekk tibda tfassal tgħid isma' hawnhekk għandna bżonn nagħmlu protesti u azzjonijiet oħra wkoll. Jiġifieri protesti hemm forom differenti, dik li għadni kemm semmejt ftit ilu quddiem il-Parlament, dik insejħula protesta nazzjonali. Normalment protesta fejn inti għandek il-mira li tiġbor eluf ta' nies biex tagħti messaġġ b'saħħtu li dik il-ħaġa eżempju l-poplu ma jridix jew irid xi ħaġa oħra. Però mbagħad għandek protesti li huma iżgħar, eżempju protesti fil-lokalitajiet mal-komunità partikolari x'imkien f'lokalità partikolari. Għandek imbagħad dawk li semmejt ukoll li huma azzjonijiet diretti. Ġifieri meta inti iktar milli protesta li ġġib l-involviment tan-nies tkun azzjoni diretta dwar kwistjoni partikolari fejn grupp ta' attivisti imorru u jagħmlu xi ħaġa iktar spettakolari, fis-sens eżempju tiftaħ bil-forza gates li jinżammu magħluqin għal 16 sena sħaħ, bħalma kien fil-każ ta' Manuel Island. Kenna xi sentejn ilu fejn jinbnew pixxini illegali fl-ODZ, morna dħalna ġol post bil-flares u sprejjajna illegali. Dawk mhumiex protesti li jedin hemmhekk biex iġibu l-involviment tal-uf ta' nies. Fil-fatt insejħulhom azzjonijiet diretti li nagħmlu biex niġbdu l-attenzjoni dwar inġustizzja partikolari li qed issir. Għall-protesta però u x'inhu dejjem hemm proċess sħiħ li trid titkellem man-nies, tifhem il-kwistjoni u kemm jista' jkun b'xi met jew ieħor tinvolvi kemm jista' jkun nies possibbli. Mela, l-aħħar mistoqsija qabel ma mmorru għat-tieni feature. Allura x'inhu l-impatt eżatt tal-moviment graffiti huwa xi huwa importanti għas-soċjetà Maltija? Ku kellek bżonn tispjegaha għall-aħħar ftit sekondi qabel ma mmorru għat-tieni feature. Naħseb l-ikbar impatt li jista' ikollu il-moviment graffiti huwa li joffri spazju fejn in-nies jistgħu jkunu attivi. Il-poter huwa fin-nofs hawnhekk, ġifieri jekk in-nies ma jkunux attivi f'dak kollu li jaffettwahom, inkunu qed inċedu il-poter fidejn grupp żgħir ta' nies. Mentri aħna nippruvaw nofru spazju kemm jista' jkun in-nies jistgħu jkunu attivi u jħallu impatt dwar dak li jaffettwahom. Grazzi ħafna, Andre. Aħna issa ħammorru għat-tieni filmat ta' dan il-programm fejn ħankunu qegħdin naraw kif issir il-bidla u Malta. Ftit eżempji ta' kif saret din il-bidla b'referenza għal protesta li aħna diġà semmejna hija rigward il-liġijiet tal-ippjanar tal-abbozz liġijiet bil-143 u 144 u protesti li saru fl-2023. Naraw it-tieni filmat. Kif issir il-bidla u Malta? Hemm bosta modijiet. Għandek modijiet informali u oħrajn formali. Il-modijiet formali jinvolvu proċeduri istituzzjonali par referenda jew konsultazzjonijiet pubbliċi. Però meta dawn ma jsirux u ma jkunux possibbli bħalma ġieli naraw, jintużaw modijiet informali bħal protesti, pressjoni mill-pubbliku u kampanji fuq il-medja soċjali. ċertu nies iqisu l-protesti bħala ħela ta' ħin jew kejos għal xejn, però f'ċertu okkażjonijiet jisqisu bħala l-aħħar tama sabiex jikkonvinċu n-nies fil-poter.
Għalhekk Andrea Kallus flimkien mal-NGO Movement Graffiti jippruvaw jimmobilizzaw il-komunitajiet sabiex joħolqu l-bidla meħtieġa. Lan ta' dawn l-organizzazzjonijiet pal Movement Graffiti huma li jidentifikaw il-bżonnijiet u li jieħdu azzjoni li teħtieġ is-soċjetà. Wieħed ma jistax jinsa s-sitwazzjoni li seħħet il-Mosta fl-2023. Is-siġar ma' ċempi rotunda tal-Mosta li kienu ilhom jipprovdu dar għall safar ġew imbiċrin. Mela ħalla mpatzku ila l-video, dik il-ġurnata bil-ħasejt rabja u dwejja. Għala studenta tal-imkas li għaddim l kull-jum u tal-linja u naraħħom kull-jum u organizzaw isfel fil-pjazza. Verament kalli xala fuq kif l-istonku. U għat xalu l-punt li għetawni kun għamil xejk tuqa. U dinja raġuna xiex tħaddu mobil dapiti. Però residenti, il-pubbliku u attivisti oħra protestaw il-Mosta sabiex jipprevjenu is-siġar li jinqalaw mill-eruq. Iż-żmien aktar reċenti fil-kwistjoni tal-bidla tal-liġi tal-ippjanar numru 143 u 144, il-Moviment Graffiti sostnu li din il-bidla hija l-wish list tal-iżviluppaturi u attak dirett tad-demokrazija u protezzjoni ambjentali. Wieħed mix-xogħlijiet ta' Andrea Kallus huwa li jissimplifika l-implikazzjonijiet ta' riformi bħal dawn u bekk jagħmilhom aktar aċċessibbli għall-pubbliku. Waħda mill-kampanji riċenti dwar dawn ir-riformi u endorsjata minn Movement Graffiti hija dik ta' Ġustizzja l-Artna fejn rajna protesta waqt it-tħabbir tal-Budget 2026. Lan ta' din il-kampanja hija mhux biss biex tinforma n-nies li ċertu żviluppaturi jistgħu jibnu fejn iridu, imma wkoll kapaċi jweġġew komunitajiet sħaħ bin-nuqqas ta' liġijiet ambjentali u n-nuqqas ta' saħħa li se jkollha l-qorti f'dawn il-kwistjonijiet. Nilqakom lura fi studio fej ħankun għaddin inkomplu d-diskussjoni tagħna tal-lum ma' Sur Andrea Kallus u wkoll għandna Lillej Mitewma li hija membru u attivista fil-grupp Moviment Graffiti. Aħna segwejna dan il-firmat u rajna sitwazzjonijiet bħal dawk tas-siġar tal-Mosta, ċertu kampanji ambjentali u ftit fuq ir-riformi 143 144. L-ewwel ħaġa grazzi Mitewma tal-li minqajt magħna fit-tieni parti tal-programm. Nixtieq nibda bik l-ewwel Amy. Kif bniedem bħal Andrea li huwa involut fil-Moviment Graffiti jista' jgħinu jagħti tama lil żgħażagħ u studenti bħalek biex anke huma jistgħu jsemmu leħinhom u jkunu attivisti fis-soċjetà tagħhom. Kif semmejtu ġa, Andrea daħal fil-Moviment Graffiti meta kien żagħżugħ stess. Allura tara dak il-possibilitajiet kif inti bħala persuna sa tagħmel dik il-bidla wkoll. Jena fil-studenti graffiti, riferi parti ta' grupp studenti li huma żgħażagħ u vera nibdew nħarsu lej nies li ilhom fil-Moviment Graffiti għal tul ta' żmien twil u tibda tgħid kemm għamlu xogħol, kemm tagħtu dedikazzjoni mill-ħin tagħhom volontarju u vera tħalli impatt fuqek u tkabbarlek il-passjoni lejn l-attiviżmu. U xaħat pal Andre u anka nies oħra fil-graffiti għandhom il-paċenzja biex jibdew jgħidulek jalmuk xerti affarijiet, tibda tiltaqa' man-nies, tibda tagħmel relazzjoni mal-komunitajiet u anka inti bħala persuna tibda tkabbar konfidenza u spiċċa parti minn ħajtek, xara importanti minn ħajtek. Proset Amy ħandur fuqek Andrea Kallus. Per eżempju, aħna fil-filmat rajna dik il-kwistjoni il-protesta tas-siġar fil-Mosta. Kif inti tista' iġġib aktar nies aktar żgħażagħ bħal Amy biex huma jinvolvu ruħhom fl-attiviżmu u jsemgħu leħinhom? L-ewwel ħafna kemm huwa importanti li jkollna ġifieri żgħażagħ bħal Amy u oħrajn li qegħdin ġifieri aħna li jenna żmien iktar fil-Moviment Graffiti nitalmu ħafna minn għandhom u ġifrija l-ewwel ħaġa essenzjali għalina biex l-attiviżmu jkun effettiv li jkun hemm l-involviment attiv taż-żgħażagħ, dik l-ewwel ħaġa. Aħna naħseb li ż-żgħażagħ iridu jkunu attivi, ħafna miż-żgħażagħ iridu jkunu attivi, imma iridu jaraw li irid tkun hemm tip ta' attiviżmu li jħossu li jistgħu jagħmlu differenza bih u li wkoll li jtihom l-ispazju li hemm bżonn. Ġifieri kif edna jiena naħseb waħda mill-affarijiet li jiena meta dħalt fil-Moviment Graffiti, ġifieri kelli 17-il sena dak iż-żmien isu. Kont nos ħafna u għadni nos sal-lum hija l-fatt li aħna nagħmlu l-affarijiet flimkien. M'hemm xi ħadd jiddettalek int trid tagħmel hekk
u xi ħadd isegwi, li hija xi ħaġa sforz kollettiv li aħna niddiskutu flimkien li naqsmu l-ħiliet tagħna u naħseb dan meta il-persuni ġodda li jibdew ikunu attivi, ħafna minnhom iż-żgħażagħ jibdew ikunu attivi, dik hija xi ħaġa importanti ferm li huma jħossu li jistgħu jagħtu kontribut bħal ħaddieħor u mhux sempliċement iridu isegwu xi ħaġa oħra li kienet lesta minn ħaddieħor. U wkoll aħna nafu li żgħażagħ huma magħrufin biex huma jużaw il-medja soċjali. Bħala Moviment Graffiti, bħala organizzazzjoni, kif intom tgħinu biex twaslu l-messaġġ ħalli ikolkom udjenzi differenti, ħalli ċertu protesti, ċertu kwistjonijiet li qegħdin iseħħu f'Gżejjer Maltin immorru għand in-nies. Forsi għandkom xi teknika partikolari? Ħaġa li kellna nitalmu ma' żmien ukoll. Jiena meta kont attiv ma kienx hemm social media. Ġifieri meta bdejt, meta kelli 17 il-sena jien ma kienx hemm is-social media, kien forsi dal-aħħar 10 snin li bdiet b'saħħitha social media u trid titgħallem bil-mod kif ħadd wassal il-messaġġ għax ma tkunx imdorri u għall-bidu forsi ma toħroġlokx sew ukoll tibda titfaffajt fuq is-social media li ma jkunux jagħmlu sens għas-social media u għalhekk imbagħad l-importanti l-involviment taż-żgħażagħ ħafna wkoll li iġielek taġġorna ruħek ma' dak li qed isir u l-mod kif ħadd tuża l-affarijiet il-ġodda bl-aħjar mod. Aħna nużaw is-social media l-ewwel qed għandna grupp fil-graffiti stess għandna working groups differenti. U working group minnu huwa proprju l-iktar jiffoka fuq hekk kif ħa nikkomunikaw, inkluż fis-social media. U wkoll għandkom WhatsApp group chat ma' ċittadini direttament biex huma tinformaw ukoll tal-protesti, il-press releases ukoll qegħdin tagħmlu. Dik waħda mill-affarijiet li għamilna mis-sena li għaddiet eżempju, ħassejna l-bżonn qed nisma' kemm huwa effettiv li inti jkollok kuntatt dirett. Eżempju permezz ta' chat u mhux biss post, għax post ikun hemm min jaraħ jkun hemm min le. Allura bdejna huwa mod kif tibni moviment ta' nies billi tgħidilhom isma' aħna nixtiequ nżommukom aġġornata dwar din il-kwistjoni partikolari, nixtiequ li meta ikonna xi ħaġa urġenti eżempju ninfurmawkom dwarha ħalli jkun hemm il-parteċipazzjoni tagħkom ukoll u n-nies iwieġbu għas-sejħa fil-fatt f'temp ta' ftit ġimgħat għal dik il-WhatsApp chat partikolari u kollet issemmi mijiet ta' nies rridu jkunu parti minna u rridu jżommu dan il-kuntatt dirett magħna. Imma hija ħaġa li dejjem qegħdin nitalmu ma' żmien, xi ħaġa li sija 4 snin ilu ma kenniex pereżempju, imma issa għandna. U meta ħanna ħarisna lejn dan il-filmat, is-sattini filmat, rajna l-kwistjoni rigward tal-abbozz tal-liġi riformi 143 144. Qabel ma rajna dak il-filmat inti qedti li dawn ir-riformi huwa a developers wish list. Il-poplu hemm barra għandu bżonn ikun inkwetat. Għandu ħafna li xinkwieta, għax dan qed ngħidu kif issemma fil-filmat ukoll mhux qed ngħidu biss dwar il-protezzjoni tal-ambjent b'mod astratt, qed nitkellmu dwar affarijiet li jaffettwawna fil-ħajja ta' kuljum tagħna, fejn ngħixu, fejn naħdmu, fejn vjaġġaw. Il-postijiet kollha li aħna nożżu li forsi niftakru fejn konna nilabu, fejn ngħixu, fejn jieħdu nifs, fejn nistgħu nissoċjalizzaw ma' sħabna, dak kollu li jaffettwa ħajjitna b'xi mod jew ieħor, ħajkun meddet. Għax da ħajati dawn il-liġijiet l-iskop għaliex saru huwa biex jagħtu dan id-dittatorjat lill-awtorità tal-ippjanar li nafu qiegħda taħt l-influenza b'saħħitha ta' l-iżviluppaturi li jagħtuha id-dittatorjat li tagħmel li trid u l-ċittadin u l-qorti u l-gruppi bħalna ma jkunu jistgħu jagħmlu xejn quddiem din is-saħħa bla qies li l-awtorità tal-ippjanar ħatkun qed tieħu biex tgħaddi gaffa minn fuq kulħadd. U għalhekk sissa waqqafnihom, ġifieri daw kienu ħajgħaddu nkis f'nofs is-sajf, imma bil-involviment tal-komunitajiet ta' ħafna NGOs differenti ta' eluf ta' nies irnexxielna nwaqfuhom għalissa, imma nafu li l-biċċa sfortunatament ma għadha hemm, ġifieri l-biċċa għadha għaddejja u jista' jkun li f'xi ħin jew ieħor il-gvern ħajerġa' jipprova jgħaddi daw il-liġijiet mill-Parlament u aħna qegħdin dejjem nistidnu n-nies ikunu lesti biex jekk dan ħajsir ikunu nistgħu kollettivament nagħmlu ġlieda b'saħħitha biex dil ħaġa ma ssirx u nwaqfuhom.
Kif qed inti importanti rigward din il-protesta nazzjonali li seħħet ftit ta' xhur ilu, l-importanza tal-kollettiv, il-komunità intom ikkollaborajtu ma' bosta NGOs differenti, ma' ċittadini differenti, kulħadd ingħaqad għal azzjoni waħda u leħen kollettiv, leħen wieħed. Allura, għall-poplu hemm barra Malti u Awċi, kemm huwa importanti li ċ-ċittadini issemmaw liħinhom anke jekk pereżempju fil-kunsill lokali tagħhom għal xi ħaġa żgħira, għaliex attwalment aħna din ngħixu ġo demokrazija liberali u dik hija waħda miżbuħijiet tagħha li l-gvern għandu bżonn jisma' liċ-ċittadin. Allura kemm huwa importanti li iċ-ċittadin l-individwu normali li qed jimxi fit-triq palissa jkun jista' anke isemma' leħnu. Hija naħseb importanti ħafna, importanti għad-demokrazija nnifisha li n-nies ikunu attivi nkella d-demokrazija tmut. Imma importanti wkoll biex aħna ikonna impatt fuq dak li qed jaffettwana. Inkella ħafna drabi jiena nemmen li l-problema kbira fis-soċjetà tal-lum, mhux fis-soċjetà tal-lum biss, imma bħalissa partikolarment huwa l-individwaliżmu li xi kultant jingħata għandna l-messaġġ aħseb biss dwarek innifsek, ara biss x'jaqbel lilek, ara kif biss ħadd avvanza fil-karriera u xejn iktar. U din hija problematika ħafna għax dit tneħħilna s-saħħa li jkollna impatt fuq dak li qed jaffettwana. Allura x'inhu l-antidotu għal dan kollu? Huwa li n-nies jingħaqdu flimkien u jħossu li flimkien jaqsmu xi ħaġa flimkien u jħossu li flimkien għandhom is-saħħa li jġibu l-bidla li hemm bżonn. Jekk tkun waħdek ħafna drabi dik is-saħħa mhux ħadd tħossha, imma meta tkun ma' ħadd ieħor iva. Grazzi, Sur Andrea Kallus. Amy, ħandur għalik issa. Inti issa kont qed tisma' lill-membru tal-Movement Graffiti Andrea Kallus jispjega u kellu sens ta' passjoni fil-kliem tiegħu. Inti kif tara bniedem bħal Andrea Kallus u anke inti biex inti tkompli l-involviment tiegħek mal-Movement Graffiti u biex kważi qatt ma taqta' qalbek biex tkompli l-attiviżmu tiegħek u forsi tħajjar ukoll żgħażagħ oħrajn biex huma jkunu wkoll involuti fl-attiviżmu u fl-organizzazzjoni Movement Graffiti. Jiena bħala persuna nostalġika, eżempju kellna l-esibizzjoni ta' meta għalaqna ta' 30 years. U tibda tara x'għamlu dak in-nies u kif baqgħu jiġġieldu għall-bidla. U dik il-passjoni tibqa' miegħek. U tgħid kif qed jiġi dak kollu madwari u tqisu taħallih għaddej. Kif nista' jien bħala persuna ninvolvi nies oħra wkoll madwari u flimkien inwaffqu għadil xi ħaġa li hija inġustizzja. U infatti għalhekk dħalt fil-graffiti biex nara kif jien nista' ngħin u kulħadd jagħti li jista' u hekk xi ħadd bħala Andre vera għaskemm għamel xogħol għaskemm jiddedika ħajtu għall-Movement Graffiti u tibqa' miegħek ma nafx kif ħadd diskriviha. Grazzi Amy u grazzi Andrea Kallus tal-li għattajtu dan il-ħin magħna ġewwa l-Emcast. Għadna wkoll xi ftit rigali għalik tal-li llum ġejtu żuruna u tiddiskutu magħna. Nixtieq ukoll nirringrazzjaw minn qalbna l-sponsors Jaskar Confectionery tal-Hemper u lil Mama Seafoodi tal-Boros tar-Regali, kif ukoll ovvjament it-tim minn wara l-kwinti li għamlu dan il-programm possibbli. Aħna l-avventura tagħna ma tispiċċax hawnhekk. Dejjem tista' ovvjament iżuruna fis-sit tal-paġna soċjali fosthom il-YouTube channel tagħna ICA Media fejn tistgħu terġgħu issegwu u taraw dan il-programm tal-lum. Aħna jerġa' għandna appuntament magħkom il-ġimgħa d-dieħla u dak kollox minn naħa tiegħek. Il-ġurnata tajba, saħħa u ciao ciao.
Malti Kulturali huwa programm imtellem mill-istudenti tat-tieni sena tal-Baċċelerat fil-Midja fl-Istitut tal-Arti Kreattiva fi ħdan l-MCAST. Nirringrazzjaw lil Jaskar Confectionery u lil Mama Seafoodie għar-rigali tal-mistednin.